Il-Chief of Staff tal-uffiċju tal-Prim Ministru Keith Schembri fetaħ Libell il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil. Dan wara li Simon Busuttil għamel diversi allegazzjonijiet folozz u malafamanti fil-konfront tiegħu. L-allegazzjonijiet minn Simon Busuttil saru meta kien qed jindirizza lill-partitari nazzjonalisti fil-mass meeting tas-6 ta' Marzu. Busuttil għamel ukoll allegazzjonijiet simili fil-konfront tal-Ministru u d-deputat Mexxej tal-Partit Laburista Konrad Mizzi, allegazzjonijiet li Busuttil għamilhom biss fil-Parlament taħt privileġġ parlamentari. Kien biss il-viċi kap nazzjonalista Beppe Fenech Adami li wara ħafna sfidi irrepeta barra l-Parlament parti mid-diskors malafamanti li għamel il-kap tal-oppożizzjoni taħt privileġġ parlamentari. Għaldaqstant il-Ministru Konrad Mizzi fid-9 ta' Marzu fetaħ libell kontra Beppe Fenech Adami. Fl-aħħar jiem il-Ministru Konrad Mizzi fetaħ proċeduri legali kontra Times of Malta u The Malta Independent wara rapporti qarrieqa u mimli jingideb fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi.